Floriana jemlu għom 3 min 3 u jibqaw punti massim kif fjer putnej bxej kontra Hibernians. Fi 38 minuta kienu Hibernians ċans li l skorf dan il-konfront kif armen hofħan jissjan dar difensuri defensuri furjanizi za xut finalti għaw spicċa barra. Sabiex minuta wara kienu l-Greens li morru fil-vantaċ meta kema rrit xalba llum min minn ground ba' javvanzaw bxut bsaħtu mill-lisbaħ. Ella plil-kone għal-wħebxejn fit-43 minuta ċans għal Floriana li jżidu l-skor meta Valad Dasko kompla lejn Matteo De Souza biex xut ċentralit li oli. Tlet minuti mit-tmim il-partita Florian X buttin gol taħħom u għal u l-partita għara zbal fil divizja ta' Hibernians l ballun kemarid li bxut fil-bax ele pil-kone għal doppietta personali u l skor finali Florian 2 Hibernians 2.